Kull sena n-Nazzjonijiet Uniti jażlu tema differenti għall-okkażjoni ta' Jum l-Ambjent li jiġi mfakkar fil-5 ta' Ġunju. Din is-sena it-tema hi Beat Air Pollution jew nirbħu tniġis tal-arja. Iżda pajjiżna verament ma tantx għandu x'jiċċelebra f'din l-okkażjoni. Dan għaliex statistika marbuta mal-kwalità tal-arja f'pajjiżna li ħarġet din l-istituzzjoni għal darb'oħra tagħti stampa xejn sabiħa tas-sitwazzjoni. Infatti, skont data tal-Greenhouse Gas Inventory, l-emissjonijiet netti ta' greenhouse gases jew CO2 f'pajjiżna fl-2017 kienu jammontaw għal 2155 kilotonnellata, żieda ta' 14% fuq is-sena ta' qabel. Kien is-settur tal-enerġija li kkontribwixxa l-aktar għal dawn l-emissjonijiet, bit-trasport ikun it-tieni l-aktar settur li effettwa l-kwalità tal-arja. Ġie notat ukoll li fl-aħħar 10 snin kien irreġistrat tnaqqis sostanzjali fl-emissjonijiet mill-enerġija grazzi għall-użu tal-interconnector fl-2015. Tant li tnaqqis f'sena waħda biss, jiġifieri bejn l-2014 u l-2015, meta beda jintuża l-interconnector, kien bin-nofs. Sa dan it-tant l-emissjonijiet mit-traffiku qegħdin kull ma jmur jiżdiedu b'mod drastiku u minn 481,000 tunnellata fl-2007 tela għal 636,000 tunnellata fl-2017.